church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. flimkien ngħidu it-talba L-għodwa tajba, nilqakom mal-qudiesa tal-lum immexxija minn Patri Vince Mikallef, provinċjal tal-Ordni Dominikan f'Malta. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-awlada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nsellem li kulħadd ejjew ninaqdu flimkien bħala komunità biex nieħdu sem f'din l-ikla tal-mulej u nisimgħu wkoll il-kelma qawwija, l-messaġġ li se jagħtina Kristu biex aħna nkunu nistgħu npoġġuh fil-ħajja prattika tagħna. Ejjew nibdew din qudiesa billi narfu in-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Int li kollok tieba il-qajt il-foqra u l-mitimbin mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek li l-bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li wet il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għaliha mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox xafrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Li tolbu. U Alla inti issalva lill-bniedem f'kull żmien, imma issa qiegħed tferraħ lill-poplu tiegħek b'kotra iżjed kbira ta' grazzi. Dawwar il-għajnejn tiegħek tal-ħniena lejn dan il-poplu li inti għażilt għalik u żomm taħt il-ħarsien u l-għajnuna tiegħek lil dawk li sejrin jieħdu jew li diġà ħadu it-tweli ġdid bil-magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-Mulej, araw, jien se nieħu lil-uliet Iżrael minn fost il-ġnus fejn marru. Niġmagħhom minn kull naħa u nġibhom fartom u nagħmilhom ġens wieħed fil-pajjiż fuq il-muntanja ta' Iżrael, sultan wieħed ikun is-sultan tagħhom ilkoll, ma jibqgħux iżjed żewġ ġnus, ma jibqgħux iżjed maqsuma f'żewġ saltniet, ma jitnitzux aktar ballat foloz u l-ħwejjeġ muqżiża tagħhom u bebda dnub ieħor minn tagħhom. Jien qed insalvhom mid-dnubiet li firduhom minni, jien insaffihom u huma jkunu għalija il-poplu tiegħi u jiena nkun għalihom Alla tagħhom.
Il-qaddej tiegħi David ikun is-sultan tagħhom u huma l-koll ikollhom raj wieħed fuq kulħadd. Huma jimxu fuq il-praċetti tiegħi u jħarsu l-liġijiet tiegħi u jżommuhom. U jagħmlu fart li jien kont tajt lill-qaddej tiegħi Ġakobb, l-art li fiha għamru missirijiethom. Jagħmlu fiha huma u wliedhom u wlied uliedhom għal dejjem. U l-qaddej tiegħi David ikun il-prinċep fuqhom għal dejjem. Nagħmel magħhom patt ta' sliem. Ikun patt magħhom għal dejjem. Inwettaqhom u nkattarhom. U nqiegħed fosthom għal dejjem is-santwarju tiegħi. Fosthom tkun l-amara tiegħi u jien inkun Alla tagħhom u huma il-poplu tiegħi. Imbagħad jarfu l-ġnus li jiena l-mulej li nqaddes lill-Iżrael meta s-santwarju tiegħi ikun fosthom għal dejjem. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Il-mulej ħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej x'għandru għal bogħod fil-gżejjer. Ejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakobb, ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Qatt jiġu u jannu fuq l-għolja ta' Sion u wiċċhom jiddi bl-imħabba u t-tieba tal-mulej. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bis-sfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena inbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħħom wara l-hemm tagħhom. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom, jgħid il-mulej, u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien ħafna mill-Lut li kienu ġew għand Marija oħt Lażru u raw dak li għamel Ġesu emnu fih. Imma xi wħud minnhom marru għand il-Fariżej u qalulhom x'kien għamel Ġesu. Għalhekk il-qassisin il-kbar u l-Fariżej laqgħu s-Sinedriju u qalu sejrin nagħmlu għax dan il-bniedem qiegħed jagħmel ħafna sinjali. Jekk inħalluh sejjer hekk, kulħadd jemmen fih u jiġu ir-Rumani u jeqirdulna kemm it-Tempju u kemm il-ġens tagħna. Imma wieħed minnhom Kajfa li kien il-qassis il-kbir dik is-sena qalilhom intom ma tafu xejn. Anqas ma intom tqisu li jaqblilkom jekk imut bniedem wieħed għall-poplu u mhux jinqered il-ġens kollu. Issa dan ma qalux minn moħħu, imma billi dik is-sena inċerta kien il-qassis il-kbir huwa kien imnebbaħ u ħabbar li Ġesu kellu jmut għall-ġnus tiegħu u mhux għall-ġens tiegħu biss, imma wkoll biex jiġbor ġemma waħda l-uljiet ta' Alla li kienu mxerdin. Minn dakinhar il-qudiem bdew jiftehmu bejniethom biex joqtluh. Ġesu ma għaddix aktar bid-dier f'nofs il-Lut, imma telaq minn hemm lejn il-kampanja qrib id-deżert f'belt jisimha Efraim u qatt hemmhekk mad-dixxipli tiegħu. Kien wasal il-għajt tal-Lut u ħafna nies mill-kampanja telgħu Ġerusalemm qabel il-għajt għar-rit tal-purifikazzjoni. Huma fitxew lil Ġesu
u jgħidu bejnietom fit-tempju intom taħsbu tajt jitla għal-festa. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Wasanna fit-tmiem ir-Ramadan, illum hija l-aħħar ġurnata tal-40 jum li aħna għamilna bħala mixja biex naslu propju għal ġimgħa mqazza. Il-lejla u għada nirċelebraw ħadd il-palm il-bidu tal-ġimgħa l-kbira. L-ikbar ġimgħa għalina l-insara għaliex fija propju nimmeditaw l-aħħar momenti ta' Ġesu, imma mhux biss se nagħmlu tifkira, memorja tal-passat tal-istorja ta' Ġesu, imma se niċċelebraw il-preżent aħna ma' Ġesu illi nabbu wkoll is-salib fil-ħajja tagħna bit-tama li naslu għall-glorja. Ma rridux nagħmlu biss memorja tal-passat, irridu nidħlu aħna wkoll flimkien ma' Ġesu b'din il-ġimgħa mqazza. Il-Vanġelu tal-lum illi iġibilna San Ġwan kif qed naraw il-Fariżej, il-Lut, is-Saċerdoti kollha kienu bajnejhom fuq Ġesu. Mhux biex jagħtuh il-glorja, imma propju biex jonżbuh, isibu fuq xiex jikkritikawh u jwaslu għal-mewt. Dik kienet l-intenzjoni tal-Lut u l-Fariżej u l-qassisin il-kbar biex joqtlu l-Ġesu. Imma Ġesu dak kien il-pjan ta' Alla, pjan ta' mħabba, illi permessa l-mewt u l-qawmin tiegħu huwa jisalva l-umanità. Seta' Alla ma jgħaddiex lill-ibnu minn dawn il-momenti tant kifra u tant batija seta. Imma hu rid juri lill-umanità l-imħabba illi kellu u li għandu lejn l-umanità illi din id-batija, il-mewt ta' Ġesu setat issalva l-umanità kollha. Għalhekk din il-ġimgħa hija mument imqaddes, il-ġimgħa mqazza, imqaddes għalina, fejn aħna se nimmeditaw it-tliet mumenti it-tridu imqaddes, it-tridu tliet ijiem tal-ġimgħa mqazza li huma importanti. U għalhekk tajjeb illi ma neħdu sem f'xi waħda minnhom, imma fit-tlieta il għaliex huma maqudin fl-imkien. Ħames ix-xirka Ġesu jagħtina lilu nnifsu fil-ħobs li aħna għadna niċċelebraw sal-ġurnata tal-lum. Ġesu bħala ikel. Fil-ġimgħa l-kbira jerġa' jagħtina lilu nnifsu. Din id-darba fiżikament il-ġisem tiegħu imdendel fuq is-salib li hija l-qofol tal-imħabba ta' Ġesu lejna. Imbagħad sibtilajt barra li aħna nġeddu il-wedid tal-mamudija tagħna, imma Ġesu jerġa' jagħti lilu nnifsu għal dejjem. Il-glorja tiegħu, il-qawmin tiegħu illi minna aħna qegħdin nipparteċipaw il-ħajja ġdida illi ġabilna Ġesu permezz tal-qawmin tiegħu. Għalhekk huma tliet ijiem sagrati, imqazza, tliet ijiem illi nidħlu fil-ħajja tagħna biex nimmeditaw il-ħajja ta' Ġesu, dina l-għotja totali tiegħu, imma wkoll naqdu il-ħajja tagħna għaliex aħna wkoll mixjin biex meta jgħidilna Alla aħna nkunu nistgħu ingawdu għal dejjem fil-glorja. Jew issa nieħdu sem fit-talba tal-komunità.
Ħuti eżiż Kristu ġie moti għal-mewt biex jiġbor flimkien lilna li konna mxerdin. Nitolbu biex aħna nemmnu fih u ninaqdu ħaġa waħda mal-mewt tiegħu biex niksbu il-glorja tal-qawmien. Ngħidu flimkien ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Attrabi li fil-lejl tal-għid se jitwildu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispiritu Santu nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal-vittmi tal-mibeda u tal-gwerra, għal-refuġjati u l-eżiljati nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għal-min jivvjaġġa bl-ajru fuq l-art jew il-bahar biex jasal fis-silien fil-post mixtieq nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Għalina biex nitalmu nofru ħajjitna salvazzjoni ta' ħutna fis-sagrifiċċji żgħar tal-ħajja ta' kuljum nitolbu. Ismana mulej fġieħ il-mewt ta' ibnek. Moment ta' skid biex aħna wkoll nofru it-talb personali tagħna. Mulej la tidbieċ minna, imma fittexejna u salvana bil-qawwa tas-salib glorjus tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti iġġeddidna għal ħajja ta' dejjem bis-sagramenti tal-mamudija aħna u nisqarru ismek. Ilqa' l-offerti u t-talb tal-qaddejja tiegħek li jitamaw fik u għamil li naraw xewqatna mitmuma u dnubietna maħfura bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew li rrodu lek ħajr mulej missier qaddis għaliex inti kollok tiba u ħniena u ma tedix teġġiġna għal ħajja aħjar, twedna bla jeda l-maħfra tiegħek u tistieden il-mitimbin biex jafdaw biss fit-tiba tiegħek. Int ma dbieċ minna għalkemm ksirna kemm il-darba l-patt tagħna miegħek. Iżda bibnek Ġesu Kristu Sidna, inti rbat miegħek il-bnedmin kollha, brabta hekk qawwija li xejn ma jista' jħollna. U issa li tgħiddi dan iż-żmien ta' grazzja u rekonċiljazzjoni lill-poplu tiegħek u jdur lejk għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li bla qiegħda jissawwa fina ħajkun ta' servizz għall-bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin b'dan il-emil tiegħek ta' ħniena irroddu lek ħajr u nissieħbu it-tifħir tagħna ma' dak tal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-fer tagħna għas-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu
Addis, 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 Muli Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewiet. O Alla, inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwa bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem quddiem ta' ibnek il-Aziż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna il-kol ulidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, inti ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-Aziz li waħdu il-ġust tali l-nifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna, rid jagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħaj il-ħobs, rat il-ħajr, birek, qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox miegħu bid-dem li kien se jxerret fuq is-salib ħaj il-kalċi mimli imbit reġarat il-ħajr u taħli d-dixxiplu qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana jinto Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek, inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għid tagħna u s-slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha il-grazzja tiegħek u missien l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispiritu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-kol fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, ejna inħeġġu il-miġja ta' saltinatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema mal-Verġi Mqazza Marija u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna irroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missjeni tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bl-istess talba li tallimna minn Sidna Ġesu Kristu. Missienna li jinti bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina,
u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-slim u l-għada li intrid fiha inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħin jinaħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jsoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitkelma kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u dejjem ta' Kristu jħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċokun tagħna mulej nitolbu il-kobor tiegħek biex bħalma inti tgħixna bil-ġisem u d-demm imqaddes sa' ibnek hekk ukoll tagħtina sem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ narfukom li l-ktieb Soter li jiġbor fih tal-Parrandan il-ġimgħa mqazza u anke lajt jinsab għal bejħ. Fil-ktieb hemm talb komunitarju u meditazzjonijiet spiritwali li jirriflettu dwar iż-żbuħija tal-passjoni tal-mulej u d-dawl tal-qawmin tiegħu. Il-ktieb jinxtara mill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana jew mill-ħwienet tal-Kotba Kattoliċi kollha. Inħeġġukom sabiex f'dawn il-jiem qaddisa tattendu tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet ta' tridu tal-Għid fil-parroċċi. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek u f'parroċċi oħra billi żżur il-website ħinijiet.knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna l dan il-mument ta' talb u nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fl-innu Malti Dunkarm talab għal 5 doni, talab għad-den, talab għal-ħnina, għas-saħħa, għall-laqda u slim. Fil-5 riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li nieqfu niftakru ftit u naħsbu dwar id-don sabiħ ta' slim jew tal-paċi. Niftakru li qegħdin noqorbu lejn il-ġimgħa kbira u lejt il-kbir tal-mulej. U niftakru wkoll li t-tislima tal-jixxox tija waħda, il-paċi magħkom, slim għalikom. San George Preka għallem lill-disċipli tiegħu li jsellmu lil xulxin b'din it-tislima, il-paċi miegħek. U din it-tislima daħlet ukoll fil-vokabularju tagħna l-Maltin, fl-użanzi sbieħ tagħna l-Maltin, il-paċi miegħek. Aħna kultant ngħiduha wkoll meta naħfru lil xulxin b'sens ta' rikonċiljazzjoni għax il-paċi tiġi mhux mill-kliem jew mill-fom, l-ewwel tibda mill-qalb tiegħi. Jiena ma nistax nagħtik il-paċi hija l-għażiż, oħti l-għażiża, jekk jiena m'għandix il-paċi, ħadd ma jagħti milli m'għandux. U l-istedina li s-saċerdot jagħmlilna f'kull qudiesa qabel nitqarbnu hija stedina importanti. Għatu il-paċi lil xulxin. Imma qabel jgħid hekk, ifakkarna f'dak li qalilna Ġesu nagħtikom il-paċi tiegħi. Għax il-paċi, u dina Dunkarm jinsisti fuqha, jibqa' dejjem don tal-mulej. Aħna nistgħu nistaqsu lil nfusna ma forsi m'hemmx għalfejn għandna bżonn il-paċi, għandna bżonn il-paċi fid-dinja biex jinqerdu l-gwerer, għandna bżonn il-paċi bejnietna, għandna bżonn il-paċi fil-familji tagħna u f'qalbna. Jekk l-għaqda hija sabiħa, tanti sabiħa wkoll il-paċi. Jista' jkun hemm l-ikbar sinjur tad-dinja l-aħwa, imma jekk m'għandux il-paċi huwa bniedem ma ngħidx id-disprat, imma żgur fqir. Għax min għandu l-paċi ikun f'liema ċirkostanza jkun jom fl-ikbar għana, fl-ikbar barka li jista' jagħti l-mulej. Illum aħna noqorbu lejn il-festi sbieħ tal-ġimgħa mqazza u nitlu fl-iskola tal-imħabba ta' Ġesu, nitolbu fuq pajjiżna, fuq kull wieħed waħda minna id-don tal-paċi u t-tislima tiegħi. Jiena intemm daw ir-riflessjonijiet ispirati mill-5 doni li Dunkarm talab fuqna u fuq pajjiżna, it-tislima tiegħi tkun dik ta' Ġesu stess. Il-paċi magħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna, ħelesina u għafmana, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwi kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Se nimmeditaw il-misteri tal-ferħ. L-ewwel misteru, l-Anġlu Gabriel iħabbar li sitna Marija li kellha tkun Alla. Missinna li jindi bismawid, jitgħaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka indi fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka indi fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka indi fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-infen, u l-ġenna li rkollna speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Fit-tieni misterju nimeditaw lil Sitna Marija li marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Bissinna li jinti bismawieti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun nitritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-infen, u l-ġenna li rkollna speċjalment dak li għandhom bżonn tal-għajnina tiegħek. It-tielet misterju, Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missinna li inti bismawieti tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun nitritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jom għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi frinna dlubietna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erbi kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Fir-raba' misterju nimmeditaw lil Sitna Marija u San Giuseppe jippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missinna li jinti bismawiti, tgħaddis ismek tiġi saltnatek ikun tritint kif is-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-munej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik smat tal-btana, dak li twilet għalina rridu guni bentijak bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-lubitna, ħarisna minnar tal-infen, u l-ġenna li rrakolna, speċjalment dak li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Fil-ħamis misterju nikkonsidraw li l-sitna Marija u San Giuseppe li tilfu l-Ġesu u wara 3 sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missinna li inti bismawieti ta' desismek tiġi saltnatek ikun tritin kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la d-daħannix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rritu kuni bentijak bħanna. O Ġesu tija jaffrinna d-dubietna, ħarisna minnar tal-infen, u l-ġenna li rrikolna, speċjalment dak li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Inselmu lil-Marija, slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajħlewa u tamatana, slima lik li lek najdu għali xaħna turufnatu li teva, li lek nitnidu aħna li nibku nolfu fejdana l-witta dmuħ, eja mela avukata tana, dawk lajnejn tijak taħnin. Urina waradana turfnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tijak, o ħanina, o pija, o helwa, o verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missinna li jindi bismawid, jitgħaddis ismek tiġi saltnatek ikun tritin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minuħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slimanik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fis-sniem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om niżjed safja. Itlob għalina. Om niżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġel. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta mal Itlob għalina. mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imnikti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għadejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħnusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fi taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa' bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispiritu żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Sni Malik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-ek fdalek l-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Om għaddes Giuseppi kun missir għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martiri, Itlob għalina. Sant'Rocco, Itlob għalina. San Paolo Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeotata Pisani, Itlob għalina. intom addisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Tolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħalitina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka il-kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.